Haddima ta' ċivili li kienu b'kontratti definiti ta' tlet-snin, issa seri kollom kontratti indefiniti. Dan wara li t-asmet li tajt li l-għaddimata fil-serviz publiku mux sejb għaw aktar zvantagġjati. Dan t-ħabbar mi segretarju permanenti għaw fl tal tal-Prim-Ministru Mario Kutajar li fisser kif miet ta' għaddimata tal gvern mux sejb għaw zvantagġjati. Essenzialment kellom probation ta' tlet-snin li miex ġusta ġib stabilita' l-għaddimata. U ġib iġib stabilita servis publik li għetni provaw namluħ b'kontinuita, għetni provaw namluħ aħjar mill-li u għetni provaw namluħ minn kollox biex natu dak is servis li wieħed pretendi li jihu minn għant il-gvern. Mario Kutajjar fakkar kif proċessi simili għal dan kien isir darba fil. Pas bħal dan, li qabel kien every now and then, probabilment kull ħamesnin, kienu jaqbdu u jaqilbu l-kontrat illum il-ġurnata, u disis dini importanti, illum il-ġurnata mux bis li libna kilħad dima palma kien jisir qabel darba un bat le, sa nħejna s-sistema li kienem qabel, u daħanna xura minn floka li permestaxa ikunem l istabilita li għetin samu. Biddinna sistema sħiħa. Kutajjar għal li jissa mistenni għajsiru diskussjonijiet ma l-Unions biex il persuni mil-quta jkunu assimilati fil-sistema l-ġdida. Ziet li għal kemmu ma mijiet il-ħaddima li seri benefikaw il-maġġaranza ġejjin min oqsma partikolari. Għet fuq ambjent, għet fuq HR, għet fuq diversi affarijiet, fuq diversi pozizjonijiet li jilax u mijiet li perma staħħum se min dan il-proċess li għadna kemm naħħina u nidejna l-lu. Din wahda waħda minn kbir ta' mizuri li għal gvern fl-aħħar snin biex isaħħaħ id-drittijiet tal-ħaddima.